sabiħ li fdel jisħab intal biex tara dlam zazuħ għajnejk tal-laqom kemmu sabiħ li torqod u tistemba u tibqa tara dlam għal-kem tiftaħom ħsib kemmu sabiħ li tgħix u tajjex darba fin wieħed biex ġoħin li ma jafx b'temma kemmu sabiħ li tgħix żagħżugħ għal-dejjem għax huwa żmien li jisrad kull ma ksir ħalli għax-xemx titluqa bħal minżula Issibek mill-esriħ ċbajjiet ħalli l-qamar jilgħab mar jisbula tal-qamar li titmut biex tħajjiet kemmu sabiħ li titla ġaġet kollha u tinżel fl-idlamwiet f'qiegħan moħbija u sabiħ li min se tkun il-falla u ismek jitilweġ għal-qalbek kemmu sabiħ jekk jisbaħ bla ma jitlaw kemmu sabiħ jekk tibqa tibdil-kelma sa jisib il-mortajiet fuq mawti zambar sib kemmu sabiħ li tibqa tgħix saraħan u l-aħħar jisfallib biex terġa' tibda kemmu sabiħ dak lim la darba nemnu u nemnu naf għax lilu fanjati ħalli għax-xemx titluqa bħal minżula issibek mill-esriħ ċbajjiet ħalli l-qamar jilgħab mar jisbula tal-qamar li titmut biex tħajjiet kemmu sabiħ li tibqa tgħix sal-aħħar u l-aħħar jisfa l-bit biex terġa' tibda la darba nemnu u nemnu naf għax lilu fanja Signori, Evan Grek. Grazie.